Illum niċċelebraw it-tluħ il-mulej fis-sema, il-festa tal-Absi. Naqraw illi Ġesu ħadd id-dixxipli saħdejn Betanja u wara li berikhom u qalilhom intom se tkunu xhieda tiegħi tela fis-sema. U l-Evanġelju jgħidilna d-dixxipli kienu ferħanin mhux għax telaqhom, isu għax sparixxa, imma ferħanin għax għarfu li hu se jkun magħhom bil-qawwa tiegħu, bl-Ispirtu tiegħu, għedhom li se jagħtihom l-Ispirtu tiegħu biex ikunu tassew xhieda tiegħu satru fl-art. Għalhekk dil-festa tal-Absi tfakkarna f'żewġ affarijiet importanti għal-ħajja tagħna lilna. L-ewwel nett li aħna għandna destinazzjoni u d-destinazzjoni hija s-sema fejn tela qabilna hu hemm qatt iridu naslu aħna wkoll. Imbagħad flimkien mad-destinazzjoni aħna għandna r-responsabilità li f'din il-ħajja ngħixu tassew il-kelma ta' Alla nkunu xhieda tiegħu u hekk inkunu tassew qed naqdu din il-missjoni li Ġesu ta' lid-dixxipli tiegħu propju qabel ma tela s-sema.